Il-liġi tal-istampa li għandna sal-lum il-ġurnata inkitbet fl-1975 u kienet emendata fl-1996. Minn dakinhar l-hawn twilet l-internet u l-liġi kif qiegħda bħalissa taħseb li dan lanqas biss jeżisti f'pajjiżna. F'kummenti ma' One News, il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici spjega kif il-liġi l-ġdida hija mmirata li testendi aspett li kien diġà eżistenti. Fil-liġi li qed nippreżentaw qed nipproponu illi dak l-obbligu li hemm fuq l-editur li qiegħed għall-gazzetti, għal-radios u għat-television li jirreġistra ismu jiġi estiż għal websites tal-aħbarijiet. Mela allura il-poplu jkollu dritt ikun jaf min huwa l-editur tal-websites tal-aħbarijiet. Il-proposti preżentati iktar kmieni din il-ġimgħa kienu fuq fhom kulħadd. Ħafna tkellmu favur fosthom l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin. Minkejja dan, l-oppożizzjoni għażlet li tkun negattiva u ħolqot allegazzjonijiet mhux minnhom. Għandna oppożizzjoni f'pajjiżna li qed tipprova timmonta narrattiva li dan huwa pajjiż mhux demokratiku. U allura qed toħroġ b'ħafna gideb u nofs veritajiet. Allura, pereżempju smajna l-gidba illi din għandha x'taqsam ma' reġistrazzjoni anka ta' kummenti ta' ċittadini normali fil-ħajta kuljum li mhu veru xejn. Il-Ministru Bonnici sostna wkoll li dak li jkun baqa' fil-libertà li joħloq paġna fuq il-midja soċjali mingħajr il-bżonn li jirreġistra. Daqstant ieħor huma esklużi blogs li ma jippubblikawx aħbarijiet u ġrajiet kurrenti. Id-definizzjoni li għamilna fil-liġi hija waħda illi tajt illi teskludi kwalunkwe website oħra li mhijiex tal-aħbarijiet jew ġrajiet kurrenti. U allura hekk il-blog hija waħda fejn hija tal-aħbarijiet u ġrajiet kurrenti l-editur għandu d-dover li jirreġistra ismu. Tirreġistra ismek ma jfissirx illi tindaħal, l-gvern ma jindaħalx xiġi diskuss. U minkejja l-proposti l-ġodda fil-liġi tal-istampa, is-sors se jibqa' protett. Għamilniha ċara fil-liġi illi indipendentement minn jekk l-editur jirreġistrax jew le, is-sitt tiegħu il-ġurnalist li b'mod regolari jikteb jew jagħmel stejjer f'dan is-sit ikollu s-sors tiegħu protett. Il-Ministru tenna li l-Gvern m'għandu l-ebda intenzjoni jagħmel xi sarima ma ħalq xi ħadd, filwaqt li se jibqa' miftuħ għas-suġġerimenti ta' kulħadd.